Ninsabu propju hawnhekk fil-pjazza ewlenija ta' Żejtun fejn f'dan it-tmiem il-ġimgħa suppost kellha tiġi ċċelebrata l-festa ta' Santa Katarina. Iżda kif se taraw fis-servizz li jmiss il-banet ma ħarġux fit-toroq, il-toroq ma ġewx imżejna u m'hemm l-ebda nar. Silenzju kważi totali mhux karatteristiku ta' weekend tal-festa ġo Raħal Malti. Il-festa ta' Santa Katarina tħassret mill-Kurja wara l-mewt tal-Arċipriet ta' Żejtun Dun Erik Overend fit-28 ta' April li għadda. Minkejja l-protesti mill-laqdiet u petizzjoni tal-fuq minn 4200 firma, il-festa xorta ma saritx. Ftit passi bot mill-Knisja Ċipretali hemm iż-żewġ każini tal-banet, il-Banda Beland u l-Banda Żejtun. Każini li f'dawn il-ġranet kienu jkunu bejta ta' attività qawwija prattikament vojta, b'attivitajiet ristretti għal ġewwa l-każini. Bħala festa qegħdin imdejqin iktar, għax maħniex ħan niċċelebrawha. U mis-soltu tagħna di, għandna dejjem iċċelebrajna l-festa bil-bejn. Laqgħat kellna trabil, laqgħat kellna paroli ma' ħadd, tajna eżempju lil pajjiżi dejjem. Jiena ċemetirju jgħada. Meta tisma' illum u tisma' l-għada tgħiddix biċċa xogħli. Nies mhux miż-Żejtun jiġu jivvutaw issirx il-festa jew le. Biex kullu għarxejn li jġejru dawn l-affarijiet kif tuqgħod semmer ġik ġew ixekibni. Fil-każ tal-Banda Żejtun din is-soċjetà mużikali kienet qed tiċċelebra t-80 anniversarju. ħafna qegħdin imdejqin u fissa ma nafx il-għala ma saret xinu. Għal dik ir xerni raġuni ma nafx. Dis-sena tiċċelebraw 80 sena. Kif ma tantx iċċelebratu? Xejn, issa ħanamlu xi ħaġa ġew bejnietnu. Mill-mitluf tieħu li tista'. Anzjani u żgħażagħ bl-istess sentiment dispjaċir li l-komunità Żejtunija ma setax tingħaqad biex tiċċelebra l-festa tal-lokal. Jien ma narajx illi hija xi ħaġa tajba sew illi ġie kkanċellat kollox. Il-festa kellha tkompli, dana mhux b'ebda sens ta' disrispett, dak li ġara u ma ġarax. Għalija isna vojti bla festa, u mbagħad ilu xahra mmejja tu. Tant il-każini jara donhom ma staportewx, qed jorganizzaw xi ħaġa. Ina ħossuna, sali jemmem. Tkun tistennija meta tiġi Malta. Nistennija, għana tkun tkun nistennija, għax ngħidu aħna niġu, anzi ġiru niġu f'April ta' posta, bħalma niġu għal-ġimgħa l-kbira, ġiru niġu għal-ġimgħa l-kbira ukoll. Ma x'nitta. Post illum is-sena xogħol illum aħna, il-ġurnata tagħna, kif nara pjazza mejta. Tħossok iddispjaċut, ma kelli bħala raħal ieħor, ma kellix xi titħassar. Il-festa ta' Żejtun tiġbed lejha diversi emigranti li minkejja s-snin twal li jgħixu barra mill-pajjiż baqgħu iżommu l-appuntament ma' belt twelidhom u l-festa tal-lokalità. Tkellimna ma' emigrant li ġie mill-Kanada biex jassisti għall-festa. Jiena noħu pjaċir li kull sena sentejn dejjem niġu biex niċċelebraw. Min fejn tiġi? Mill-Kanada, mill-Kanada ġifieri. Żagħżugħ sostna li dan li ġara żgur ma kienx jogħġob lill-Arċipriet. Ir-rispett huwa importanti fil-ħajja sostna dan iż-żagħżugħ. Hawnhekk jkun fostna dejjem u kien jieħu pjaċir b'dik laqda, speċjalment fil-barka, kollox jidħlu tan-nar, imur il-gażini kulħadd jingħaqad ġar knisja wara tidħol il-vara. Kien kont naraħ dik iċ-ċertu tbissima li mar kollox kif pjanat. Nixtieq ngħid ħaġa, ir-rispett matul il-ħajja. Rispett lejn id-dilettanti għalija aħna vera dispjaċuti. Fl-isfond ta' dan kollu kien hemm minħadab filosofija. Għalhekk bitabellum jiġifieri? U ħan nibqa' bitabellum hija. Kien iċwiereb għal Net News miż-Żejtun.